Kull vot tal-kandidati tal-Partit Soċjalista Malti fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huwa vot ieħor lis-Soċjalisti Ewropej li fil-manifest elettorali tagħhom qed jimbuttaw il qudiem l-abort u se jaħdmu biex jimponuh madwar l-Ewropa u f'pajjiżna. Bil-banda l-oħra kull vot tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista huwa vot favur il-ħajja. Hekk qalu l-keliem tal-oppożizzjoni responsabbli mid-drittijiet tat-tfal u tat-tarbija fil-ġuf Claudio Grech u l-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius waqt konferenza tal-aħbarijiet. Għal-Partit Nazzjonalista il-ħajja hija imprezzabbli. Partit Nazzjonalista id-dritt tal-ħajja huwa suprem u huwa iprem minn kull dritt ieħor. L-MPs tal-Partit Soċjalista naqsu milli jikkonvinċu lil sħabhom mis-Soċjalisti Ewropej li ma jinbuttawx il qudiem l-abortu minflok jirrispettaw il-valuri differenti tal-popli fl-Ewropa. Soċjalisti Ewropej qed jerġgħu jimbuttaw l-abort permezz tal-manifest politiku u jekk ikollhom il-maġġoranza fil-Parlament Ewropew, is-Soċjalisti se jassiguraw li dan jidħol f'kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Peter Agius qal li l-MPs li se jiġu eletti għal Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew se jaħdmu bisħieħ għal Ewropa li tirrispetta d-diversità tal-istati membri u li tkun toss l-identità u l-valuri Maltin fuq kwistjonijiet etiċi kif ukoll dwar it-tradizzjonijiet tagħna. U qal li l-Ewropa m'għandux ikollha dritt li tidħol f'materji bħall-abort ġalla darba dawn jitħallew espressament f'idejn l-istati membri. Peter Agius qal li ma jiswa xejn li l-MPs Soċjalisti jgħidu li huma kontra l-abort f'Malta jekk ma rnexxilhomx jemendaw il-manifest tas-Soċjalisti Ewropej f'Madrid. Partit Laburista Malti allura ma rnexxilux ibiddel il-manifest tas-Soċjalisti Ewropej. Marru Madrid u endorsjaw din is-sejħa tas-Soċjalisti Ewropej. Marru Madrid u ma rnexxilhomx ibidlu. Il-Partit Nazzjonalista jinsab impenjat bisħieħ li jaħdem favuru jipproteġi l-ħajja u se jaħdem bil-Parlament Ewropew għal Ewropa li tirrispetta d-diversità tal-popli tagħha. Dan ukoll flimkien mal-Partit Popolari Ewropew li l-kandidat għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Manfred Weber diġà ddikjara li huwa favur il-ħajja u l-valuri li jagħmluna Ewropej. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienu preżenti wkoll Justin Palmier u Amanda Abela, kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Florjana u Żejtun rispettivament.